Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Illum infakru l-ewwel dera tal-Madonna Fatima. Niftakru fil-mument fejn il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu it-tieni kien ferut, attakkat fi Pjazza San Pietru 45 sena ilu u nitolbu ħalli verament aħna nkunu nies li qegħdin nilqgħu u ngħixu l-aħbar it-tajba. Ma nkunux qalbna magħluqa. Ġesu ġie biex jagħtina din l-aħbar, miet għal din l-aħbar, qam biex jibqa' magħna ħalli tina l-qawwa li ngħixuha. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena din nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmin tal-mulej għall-ħajja. Għamel li jkun jistħoq ilna nġarbu il-ferħ tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sa Feniċja, sa Ċipru u Antiokkja. U ma kienu jxandru il-kelma lil ħadd ħlief lil-lud biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċirene. U dawn meta ġew Antiokkja bdew ikellmu wkoll lill-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-mulej Ġesu. U wit il-mulej kienet magħhom u l-kbir killa ta' dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'widnejn il-Knisja ta' Ġerusalem u għalhekk batu lil Barnaba s'Antiokkja. Meta dan wasal u ra l-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-mulej.
Għaxu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi, u l-ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq l-Tarsu ifittex lil Sawl u meta sabu ħadu Antiokkja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antiokkja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ben għal Sion fuq l-oljiet imqazza u iħobb il-bibin tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla ħwejjed sbieħ u jgħid fuqek. Alleluja, alleluja, alleluja. Not lir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw in-nies ta' Filistja, Tir, Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għoli nnifsu iwettaqa f'posta. Alleluja, alleluja, alleluja. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu dak kollha li jagħmlu fik. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqlalna ruħna, jekk inti l-Messija jgħidilna ċaru tont? Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux. L-emejja li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux, għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missier li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Biex tisma' mhux dejjem għandek bżonn par widnejn, imma żgur għandek bżonn qalb li lesta tilqa' u moħħ li jifhem. Difatti ma ngħiduhiex biex nitkażaw b'xi difett, hawn min ma jismax b'widnejh, però xorta jifhem. Xorta jaraf u jilqa' l-messaġġ. Hemm il-lingwa tas-sinjali. Imma anke jekk iħares lejn wiċċek, jifhem. Il-persuna tifhem xi trid tgħid għaliex nerġa' ngħid il-qalb l-ewwel u l-moħħ flimkien jistgħu jaġnu il-ħsieb li inti trid twassal. U dik il-persuna kapaċi anke jekk ma tismax b'widnejha imma tifhem xi trid tgħid u tagħmel għax tkun tħoss dak li għandha tagħmel għax fehmet. U Ġesu llum hekk qed jgħidilna fil-Vanġelu
li aħna jrid ikollna qalbna miftuħa. Forsi kienet kelma jibsa, jew mu forsi xejn, kienet kelma jibsa. Meta qalilhom in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u jimx warajja, mintomx min-naċ tiegħi. Għax huma qalqu qalbhom, saddew widnejhom u ma rridux jifhmu b'moħħhom biex jilqgħu il-Ġesu. U rridu ċertezza minn għandu, ejdilna x'qalajtilna ruħna jekk hux inti il-Messija jew le. U Ġesu qalilhom jien m'għandix għalfejn noqgħod naċċertakom li jien il-Messija jew le, kif taħsbu kif tridu intom. Araw l-għemil li qiegħed nagħmel. U l-għemil li qiegħed nagħmel mhux qed nagħmlu hekk minn jeddi, imma qed nagħmlu permezz tal-Missier għax jiena u l-Missier aħna ħaġa waħda. U l-Missier huwa dak li batni. Kemm kien messaġġ profond dan ta' Ġesu li qed jgħid qed jagħmel ir-rieda tal-Missier u allura min jara lilu jara l-Missier u jifhem dak li l-Missier irid jagħmel permezz ta' Ġesu fid-dinja. Iridu jkollna nerġa' ngħid qalb miftuħa. Fl-ewwel lezzjoni llum mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli rajna kif beda jixteret il-messaġġ wara il-persekuzzjoni ta' Stifnu. U għaliex beda jinxteret? Għaliex min rid jilqgħu li kienu nies mill-Feniċja u jsemmilna diversi, kienu minn Ċipru, minn Ċirene u dawn ġew minn Antiokkja u bdew jitkellmu wkoll il-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelju tal-Mulej, dawn ma kienux minn razza ludija, ma kienux għamluha ma' Ġesu, imma kellhom qalbhom miftuħa, kellhom moħħhom lest li jilqa' dik il-kelma dak l-aħbar. U allura m'hemmx razza privileġġjata li tilqa' it-tagħlim ta' Ġesu, li tilqa' lil Ġesu, imma hemm bnedmin, irid ikun hemm bnedmin b'qalb miftuħa, qalb li tilqa', moħħ li jifhem, ħalli verament nimxu wara Ġesu. Il-aħbar it-tajba hi għal kulħadd sakemm il-persuni li jisimgħuha jilqgħuha u jaċċettawha u jgħixuha. U għalhekk aħna wkoll illum irridu ngħidulu l-Mulej u radbilna qalbna għax minkejja li aħna smajna l-aħbar it-tajba mill-bidu tagħha permezz tal-Apostlu San Pawl, aħna wkoll nista' nkunu llum poplu qalbu jibsa, moħħu magħluq u ma jridx jifhem. Aħna rridu ngħixu l-milja tal-aħbar it-tajba l-Evanġelju billi wkoll ngħixuh. Mhux biss għaddewwulna l-antenati tagħna, mhux biss smajnieh, mhux biss ngħidu din hija l-fidi tagħna, imma li ngħixuha. Li ngħixu tassew il-messaġġ ta' Ġesu, il-persuna ta' Ġesu nnifsu fil-ħajja tagħna. Tina l-qawwa Mulej, tina l-għajnuna, ħalli l-messaġġ tiegħek jibqa' ħaj fostna, fina u f'qalbna. Ma nagħlqu qatt qalbna u moħħna għall-imħabba tiegħek, għall-messaġġ tal-Evanġelju. Flimkien bil-wieqfa issa nagħmlu wkoll it-talb tagħna. U nitolbu għall Papa Leon li qiegħed imexxi l-Knisja f'dan l-ewwel ġranet ta' din ir-responsabbiltà biex il-Mulej jibqa' jagħtih l-ispirtu tiegħu, spirtu ta' għerf, ta' qawwa, ta' den, spirtu li jaraf u jgħix il-ħajja fil-Knisja. Nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. U nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex anke fuq l-insistenza issa kontinwa ta' dan il-Papa jarfu jaħdmu għal paċi. Il-paċi li d-dinja tant hi imxenqa għaliha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli biex isib fil-kelma talla
fil-persuna ta' Ġesu il-faraġ u l-għajnuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżies mejtin tagħna biex huma li issa għaddew minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem igawdu l-mulej fil-milja kollha tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna mhux biss nafu smajna imma rridu ngħixu il-kelma tiegħek b'mod ġenwin u sinċir fil-ħajja tagħna llum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin nagħmlulek illum ukoll bl-interċessjoni t'Ommok Marija li ġewwa Fatima ma waqfitx twassal il-messaġġ għal paċi fid-dinja. U għalhekk flimkien slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mid-dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għajt iqanqluna ħalli dejjem inroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik.
Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi reġarat il-ħajr taħ l-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħatti għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa dejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari u din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community.
L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana ħlesejna u jqafmana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-dem. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru meta s-Sinjur u hemm iflaġellat. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun titgħid kif fis-semek fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, ulina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna ta' xawk. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru lil-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka int fost in-nisa, Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana.
dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dejni għammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif is-semek da fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dejni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun li bentijek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kolla u bejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tama tana. Slima lik li l-ek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu, f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk il-għajnejn tijek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffirna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dini għamni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Niftakru fl-erwieħ, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollokaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tal-Aqda.
اطلب علينا بيب tas-sema, اطلب علينا kewba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġġ tal-immigranti, اطلب علينا faraġġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġini, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel ħtija, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana ta' Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. احفرنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. هن علينا Tlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Ħati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Ġesu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzone, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani. اطلب علينا Intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu,
imbirak id-dem aziz tiegħu. Imbirak Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirak l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.